Jiena fotografija nara sabiħa jgħidu hekk għax taqbad dak il-mument li jekk ma taqbdux dak il-ħin jaħrab kompletament. Il-minuta tibda issa. Deborah Ebejer, uffiċjal pastorali fi ħdan il-Malta Catholic Youth Network. Deborah, tgħidilna ftit minn fejn bdiet l-imħabba tiegħek għall-fotografija? Kont diġà kellna digital cameras u hekk, imma kienet tfadlilna dak il-kameras antiki il-disposable. Kont nara li kienu iktar estetikament jogħġbuni dawk il-ritratti li jiġu bil-film u bajt sakemm ġemmajt biżżejjed u xtrajt l-ewwel kamera tiegħi u ntfajt black and white photography mbagħad. U tgħidilna ftit fuq proġetti li bħalissa taħdem fuq inti? Ta' kull sena aħna l-MCYN, Malta Catholic Youth Network, nippruvaw norganizzaw attività jew riżorsa għaż-żgħażagħ fi gruppi u din is-sena oġobna li niffokaw fuq dak il-mument fejn Kristu waqt il-passjoni tiegħu kien fil-ħabs. Bħala gwida użajna numru ta' riflessjonijiet li kienu kitbu persuni fil-ħabs lura fil-2007 u 2008 u hekk min jiġi f'Marzu għal din il-Via Crucis ħajkollu l-opportunità li jara l-arti li kreaw il-żgħażagħ meta ġew ispirati minn dawn ir-riflessjonijiet.